Il-kittib Reno Saliba ħejja diversi poeżiji b'rabta mal-miliet u ġabarhom flimkien ma' qwiel, logħob u tarif ieħor b'rabta ma' dan iż-żmien. Fl-ispirtu festiv, it-tim tagħna ltaqa' ma' Reno sabiex jitkixxef aktar dwar din il-ġabra. Il-poeżija dejjem kienet il-ġeneru għal-qalbi, minn mindu kont għad niżgħar kont inħarbex xi żewġ taħżiżiet u komplejt ma' l-milja ta' żmien. Dawn il-poeżija ġbarthom għax kont għamilt 10 snin naħdem fl-Iskola Ewropea tal-Lussemburgu u sabiex inżomm il-kultura ħajja għal tfal Maltin li kienu qegħdin jistudjaw fl-iskola, kont niktab poeżiji sabiex inħejji serata tal-miliet għalihom. Il-poeżiji jvarjaw minn temi ambjentali, temi kulturali, folkloristiċi, mbagħad hemm l-aspett ukoll ta' l-ikel Malti tradizzjonali marbuta mal-miliet u xi poeżiji minnhom jolqtu wkoll l-aspett soċjali. Hemm varjetà ta' qwiel dejjem marbuta mal-miliet, fosthom dawk li għandhom x'jaqsmu mat-temp, aspett meteoroloġiku, ġifieri, mal-bidja, hemm ukoll aspetti soċjali u anke reliġjużi u kulturali. Pereżempju hemm jitkellmu uħud minnhom fuq is-sawm lejlet il-miliet, għax qabel kienu jsumu lejlet il-miliet, imbagħad fil-miliet kien ikollhom il-libertà li jieklu bl-abbundanza. Hawn minnhom fost oħrajn meta l-miliet taħt il-bejt lajt fuq il-bejt. Dan huwa meteoroloġiku, meta l-miliet ikun temp tajjeb ħafna drabi flajt ikonna x-xita jew il-maltemp. Hemm firxa wiesa tal-logħob, fost oħrajn hemm il-fittiexa fejn wieħed ikollu ifittex il-kliem ġo tisliba imdaqsa, għandek it-tisliba nnifisha, għandek fittex kelma mill-istampa, għandek ukoll fittex kelma mill-poeżija u qabbel kelma sabiex anke it-tfal minn ta' żgħira jitgħallmu isibu r-rima. Ġens mingħajr eruq bħal xitla tal-plastik insejħilha jiena. Għalhekk huwa importanti illi eruqna nikkonservawhom f'dak li hu miktub, il-kitba iżżomm ħajja dak li aħna ġarrabna u għaddejna minnu. U orali għax kull kelma tgħid storja, il-lingwa hija arkivju fiha nnifisha fejn kull kelma għandek storja sħiħa. Importanti li dawn inżommuhom ħajjin għaliex il-miliet Malti għalkemm bħala insara kulħadd jiċċelebra t-twelid ta' Kristu, ta' Ġesu, imma il-miliet Malti mhuwiex il-miliet Taljan, mhuwiex il-miliet Ingliż, Franċiż jew Ġermaniż, għandu l-aspetti folkloristiċi marbuta miegħu, l-aspetti ta' eruqna, ta' ġensna. Il-ħmara u l-baqra. Donnom ftehmu l-ħmara u l-baqra, daħlu fl-ar biex isaħnuk. Ma rridux heaters bl-elettriku lanqas gas, faħam jew tskuk. Ma rridux jitellaw spejjeż, lanqas ħsara lill-ambjent, rridu jkunu naturali biex kulħadd ikun kuntent. Kienu bosta l-proposti, rridu grotta nukleari, l-LNG, l-interconnector jew pannelli mis-solari. Imma l-ħmara webset rasa, hekk il-baqra t-teġitiet għal dis-sena naturali u l-bambin donnu ekrit. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti
u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.